L-ebda tifel jew tifla mis-Serbja mhux se jitkeċċew minn pajjiżna qabel il-festi tal-miliet. Sostniet dan is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Giulia Farrugia Portelli b'reazzjoni għal rapporti fil-ġurnal The Times of Malta li implika li 22 tifel u tifla mis-Serbja se jkunu ddeportati għax il-ġenituri tagħhom ma jilħqux il-livell minimu tas-salarju biex issostnuhom. Farrugia Portelli saħqet li kontrarju għal dak ir-rapportat fil-mezzi tax-xandir, Identity Malta tagħmel użu minn formola Ewropea biex tibbaża l-kriterji biex jinħareġ permess ta' residenza. Fost dawn hemm kemm jifdal dħul disponibbli wara li jinqatgħu spejjeż bħal bolla u l-kera. Dan fil-waqt li tieħu in konsiderazzjoni l-bonuses u perkaċċi oħra tas-salarju. Fil-mezzi tax-xandir intqalu ħafna verżjonijiet, qalu li ma noħdux in consideration pereżempju tal-bonuses tal-gvern, mhix verità. Noħduha in consideration ukoll. Mhix verità li għandna sitwazzjoni li dawn il-każijiet kollha qegħdin pereżempju xi 100 jew 200 euro biss inqas mit-threshold. Għandna każijiet li qegħdin 9,000 euro fis-sena inqas minn dak li mitlub biex wieħed ma jaqax f'riskju ta' faqar. Hija qalet illi tul is-snin Identity Malta ltaqet ma' każijiet li wara li nqataw l-ispejjeż kien jifdal biss 200 euro jew anqas biex tiġi magħxa familja ta' 4 min nies. Qalet ukoll li f'każ li talba għal permess ta' residenza jkun irrifjutat, l-applikant u l-familja tiegħu jistgħu jappellaw quddiem tribunal indipendenti u jibqgħu Malta sakemm dan jinqata'. Kull min irċieva ittra ta' refusal f'dawn l-aħħar snin, u mhux kwistjoni ta' dawn il-ftit jiem, dejjem ingħata ċans l-individwu illi jkun jista' jappella quddiem tribunal li huwa indipendenti dik id-deċiżjoni li tkun ingħatat. U allura sakemm wieħed jiġi appuntat is-seduta partikolari hija kwistjoni ta' xhur oħra li baqalu jgħix Malta. Farrugia Portelli komplet tispjega li l-proċess Malta jilħaq bilanċ li jkun ġust ma' kull min jixtieq jirriloka f'pajjiżna iżda jirrispetta u jħalli lil dawk vulnerabbli bħat-tfal jgħixu f'kundizzjonijiet deċenti mingħajr riskju ta' faqar. Hija xejnet ukoll rapporti li l-komunità Serba tinsab fil-mira. Dan għaliex hija waħda minn dawk li tikber brata maġla f'pajjiżna. Spjegat illi l-każijiet ikkwotati fil-medja jikkonċernaw persuni li waslu riċentament f'Malta u mhux dawk li ilhom Malta is-snin. Kieku aħna għandna xi ħaġa kontra l-komunità Serba żgur m'għandniex sitwazzjoni fejn sa mit-2016 il-komunità Serba hija l-aktar komunità b'saħħitha fejn għandu x'jaqsam in-numru ta' permessi li ġew approvati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.